Dalgħodu beda l-Kungress Reġjonali f'Għawdex imtella mill-Partit Laburista bit-tema Għawdex kif jixraq lill-uliedna. Matul dal-Kungress qed tkun diskussa l-politika reġjonali tal-Partit Laburista għal Għawdex. Matul dal-Kungress qed ikunu diskussi diversi temi li bħalissa huma ta' tħassib għal Lawċin. Fosthom il-ħolqien tax-xogħol, tmexxi aħjar għal Għawdex, investiment akbar biss iż-żgħażagħ Ħawċin, titjib fil-kwalità tal-ħajja, kif ukoll ħarsina qwa tal-Wirtawċi. Dalgħodu għamel intervent id-deputat mexxej Laburista għall-affarijiet tal-Parlament Anġlu Farrugia. L-istudenti universitarji huma fost dawk l-aktar li qed jintlaqtu ħażin mis-servizz tat trasport pubbliku. Ġimgħa ilu l-Ministru Ostinga tħabbar il-5 bidla fi 3 xhur fir-rotot tat trasport pubbliku. Rotot illi tfasslu wara konsulenzi illi swew lill-Gvern mal-400,000 euro. Iżda l-problemi l-antiki għadhom jippersistu, inkluż l-istudenti universitarji. Studenti li tkellem ma' One News u li qed jirrepeti sena għax biddel il-kors fl-università esprima tħassib tiegħu li ser jitlef l-aħħar ċans biex ikompli jistudja għaliex bla riva qed jasal dejjem tard. Minkejja li l-ħajja komplet tola sena wara l-oħra, l-istipendju li rċievu l-istudenti Maltin u Għawċin baqa' tal-istess ammont. Dan intqal f'mozzjoni approvata fil-laqgħa ġenerali annwali tal-Forum Żgħażagħ Laburisti. Fost il-ħafna temi li ġew diskussi fil-laqgħa annwali tal-Forum Żgħażagħ Laburisti jingħad l-istipendju għandu jiġi aġġornat b'tali mod li jirrifletti l-bżonnijiet tal-istudenti fil-ħajja tal-lum. Il-Forum Żgħażagħ Laburisti ma jħarsux lejn l-Università bħala pis ekonomiku fuq il-pajjiż, iżda bħala minjera ta' talenti għal ġejjieni ta' pajjiżna. Il-mexxej tal-Kunsill Transitorju Libja Mahmoud Ġibril jgħid li fi żmien minn xhur għandhom isiru l-elezzjonijiet fil-Libja. U ħabbar da waqt li kien qed jattendi għall-laqgħa tal-World Economic Forum fil-Ġordan u appella biex jinġabru l-armi mit-toroq fil-Libja. Sa dan it-tant illum f'miżurata mistennija ssir l-awtopsja fuq il-katavru tal-eks mexxej Libja Muammar Gaddafi. L-ebda żviluppi dwar id-difna tiegħu hekk kif l-awtoritajiet Libjani għadhom mhux qed jaqblu dwar ser jiġri mill-katavru tiegħu. Dan hekk kif il-ġnus Magħquda u anke l-familja ta' Gaddafi qed jitolbu li ssir investigazzjoni sħiħa dwar x'wassal għall-mewt tiegħu. U fl-aħħar nett il-President Amerikan Barack Obama ħabbar li ser jirtira s-soldati kollha tiegħu mill-Iraq sal-aħħar ta' din is-sena. Barack Obama ddikjara li wara 9 snin il-gwerra tal-Amerika fl-Iraq ser tiġi fit-tmiema. Today, I can report that as promised, the rest of our troops in Iraq will come home by the end of the year. After nearly 9 years, America's war in Iraq will be over. Obama mel d-dikjarazzjoni wara konferenza viżiva mal-Prim Ministru Iraq Nouri al-Maliki. B'kollox fil-preżent hemm mal-40,000 soldat Amerikan li jinsabu fl-Iraq li sal-aħħar tas-sena se jkunu qegħdin jirritornaw lura lejn pajjiżhom. Għal kumplament tal-jum tas-sibt it-tem se jkompli msaħħab bix-xita possibilment birrat minn ħin għal ieħor. Viżibilità tajba minn barra fix-xita, riħ ħafif għal moderat mixlok, baħar ħafif imbagħad baxx mill-Majstral. Temperaturi l-ogħla 20 grad, l-inqas 17, tal-baħar 22 grad Celsius. Indiċi UV ta' 5.